għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-persuna li dal-għodu għamlet operazzjoni. Nitolbu għal-binti Kristin li bħalissa għeda l-isptar muġu ħafna u għadu ma jafux xanda. Il-bambin jisma t-talb tagħna, nemmen li ġessu u Marija se jgħinuna. Nitolbu għan-nanna u għan-nannu li għandhom il-Covid. Nitolbu għal-żewġ biex ma jkunx muġuħ. Nitolbu għal-morda u għal-proxmu għax qed jinqalgħu ħafna affarijiet. Nitolbu għal-familja, għal-morda kollha, għal-papa u għal-paċi fid-dinja. Nitolbu għan-nepotija ta' 3 snin għax ħadu għall-isptar. Nitolbu għat-tifel li qiegħed l-ITU għax għandu bżonn it-talb. Nitolbu għal-fejqan ta' tifla ta' 4 snin li qiegħda tbagħti bis-sinus. Nitolbu għal-mara li għandha l-COVID. Ġesu, ħuħsieb il-morda l-aktar dawk li jinsabu l-isptar. Nitolbu għal-morda, għall-irwieħ, għall-familja u għalija sabiex jerħili dan l-uġieħ għax lanqas nista' niċċaqlaq. Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għat-tziju li jinsab l-isptar fl-Ingilterra bi problema serja tal-qalb għandu bżonn ukoll fejqan spiritwali. Nitolbu għal-mara għax għamlet l-ewwel operazzjoni minn tlieta li għandha bżonn tagħmel. Inkomplu nitolbu għal-ġuvni li jinsab ftit aħjar imma t'għandu bżonn it-talb. Nitolbu għal-ħu żewġi li għadu kif għamel operazzjoni serja ħafna biex il-mulejja tieħi l-fejqan u l-kuraġġ lilu u lill-familja tiegħu. Madonna saħħa tal-morda idħol għall-morda kollha. Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għalija li ndur bommi u qiegħda nsiba bit-tqila, ġismi u ġani kollu. Nitolbu għal-fejqan, ħul kas f'idejk mulej. Nitolbu għal-persuna li qiegħda fl-isptar għall-investigazzjonijiet u miġuha. Nitolbu għal-tifel żgħir fil-familja tagħna li llum se jkollu jitla malajr l-Ingilterra biex jagħmel operazzjoni serja u delikata immens. Tifkira għażiża fid-29 ta' Novembru felu it-tieni sena mill-mewt ta' Carmel S. Aquilina mill-Gargure. Qatt minsi waldejjem maħbub minn Martu Josephine u liedu Isabel u żewġa Richard, Christine u żewġa Charles, in-nepotijiet Enja, Julia u Kajra, ħutu, bosta qraba u ħbieb. Se ssir quddiesa fid-29 ta' Novembru fis-6:15 filgħaxija fil-parroċċa ta' San Bartilmew il-Gargur b'suffraġġju għal ruħu. Raba u ħbieb mitluba li jattendu jiftakru fih fit-talb tagħhom. Nitolbu għal ruħ Edgar Richard li għadda l-ħajja ta' dejjem u li kieku għadu magħna jagħlaq żmienu fl-ewwel ta' Diċembru u kien jagħlaq 107. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għall-irwieħ ta' Carmena u Carmenu Frendo. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-slim, amen. Nitolbu għall-ruħ Nina Buħaġar li ħallietna fit 23 ta' Ġunju 1992. Ħalliet jibku t-telfa tagħha lill-wlieda u n-nepotijiet. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal-ruħ Zaren Buħaġar li ħallina fil-5 ta' Diċembru 2004. Ħalla jibku t-telfa tiegħu lill-wlidu u n-nepotijiet. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79-37-38-76. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com. Jew inkella WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.